Bejn il-lejl tal-ġimgħa u s-sibt intrada mal-kollox qar ħanex li jinsab mal-kosta tal-Qrendi bejn wiet iż-Żurri u Arlabsi. Dan wara li ċeda blat kbir minn mal-irdumijiet li hemm mal-kosta tal-Qrendi. B'dan it-tiġrif iffurmat tieqa fil-blat. Iżda din it-tieqa qebet f'Akkatajn wara li ġarra fariħ qawwi li ħakem il-Gżejjer Maltin matul il-lejl tal-ġimgħa u s-sibt. It-tiġrif tat-tieqa jidher li seħħ kmieni fl-għodwa tas-sibt u ħoloq toqba fil-blat. Esperti fil-ġeoloġija spjegaw ma' One News li t-tiġrif ta' qar ħanex kien riżultat tal-fatt li l-blat mal-kosta huwa dajjef ħafna u kull ma jmur qed ikompli jittiekel. Qar ħanex kien jinsab fuq in-naħa ta' ġewwa tal-Irdum mal-kosta qrib iż-żona magħrufa bħala Ras il-Miġnuna. It-tiġrif ta' qar ħanex ħoloq reazzjoni ta' dispjaċir fuq il-midja soċjali, l-aktar fost dawk li kienu mitħla ta' dan il-post, l-aktar għal xi passiġġata għal plirdumijiet. Għalulna li fl-istaġun tas-sajf dan l-ar kien ikun ifrekwentat minn bosta wiema, l-aktar minħabba żbuħija naturali blaqis li offri dan il-post. Is-Sindku tal-Qrendi David Xkembri wara wkoll id-dieqa tiegħu għat-tiġrif ta' dan l-ar u ddeskrivih bħala ikon oħra raħal tal-Qrendi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.